Il-Bank Malti għall-Iżvilupp l-MDB ħabbar skemi ġodda b'enfasi fuq is-sostenibilità ambjentali u s-settur kulturali u kreattiv. Fond allokata 44 miljun euro għal kull skema dawn huma indirizzati għan negozji żgħar u medji kollha. Bl-appoġġ tal-InvestEU aħna għamilna pakkett li nkunu nistgħu naqdu li daw in-negozji imorru għand il-Bank of Valletta jew għand l-HSBC u japplikaw għal-finanzi hemmhekk. Għall-iskema tas-settur kulturali u kreattiv l-eligibilità tinkludi negozji li joperaw fis-settur nejs fosthom kumpaniji fl-arkitettura, libreriji, mużewijiet, negozji fl-artiġjanat artistiku, servizzi audiovisivi, l-istambar u qosma relatati ma' festivals, il-mużika u r-radju. Forsi jridu jinvestu f'makkinarju ġdid, f'makkinarju iktar li jintuża llum, li jkun jista' jgħinhom iktar biex jipproduċu. Jista' jkun li għandhom xi idea ġdida u jridu jibnu intrapriża ġdida. Għall-iskema ta' sostenibilità intrapriżi b'massimu ta' 500 impjegat jistgħu japplikaw ukoll mingħajr restrizzjoni fuq turnover jew id-daqs tal-balance sheet. Is-self jingħata għal xenarji differenti priorità għal dawk li l-proġetti tagħhom inaqsu l-emissjonijiet jgħin lil pajjiżi ħejja tibdil fil-klima, jippromovu ekonomija aktar ċirkolari jew ħarsu r-riżorsi naturali u l-biodiversità. L-uffiċjal tal-MDB Joseph Darmanin qal li kull negozju jista' japplika sa massimu ta' 10 miljun euro. Però aħna naqsmuhom fit-tnejn, mela jekk l-ammont ta' self huwa sa miljun, hemmhekk fejn in-negozju jista' jmur dirett għand il-bank u bħalissa għandna żewġ banek intermedjarji li huma l-BOV u l-HSBC u jista' japplika dirett mal-bank. Meta l-ammont huwa ikbar minn miljun u proġett iktar kbir, hemmhekk fejn jista' wkoll il-negozju ikellimna direttament. Fisser is-settur kulturali u kreattiv bħala wieħed importanti fil-mixja tal-pajjiż għax iżid il-valur miżjud u jiftaħ bibien ġodda lit-talent Malti.